Ir-rata ta' persuni f'riskju ta' faqar naqset b'6.3% meta mqabbel mal-2013. Dan ħareġ waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Berġa ta' Kastilja fil-Jum Dinji għal-ġlida kontra l-faqar. Matul il-konferenza s-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali, Mark Musu, elenka bosta ċifri li jiġdu l-impenn ta' Gvern Laburista fil-qasam soċjali. Fost oħrajn spjega kif ir-rata ta' persuni f'riskju ta' faqar fuq medda ta' 10 snin naqset bi kważi bin-nofs. Spjega wkoll kif ir-rata ta' nies fir-riskju tal-faqar jew esklużjoni soċjali naqset minn 24.6% fl-2013 għal 20.1% fl-2018. Fil-fatt fl-istess konferenza ntqal kif dan ifisser li meta kkumparat mal-2013 fl-2019 kien hemm 73,837 persuna aktar li ma kinux f'riskju li jaqgħu f'din il-faxxa tas-soċjetà. Fl-2013 meta amministrazzjonijiet nazzjonalisti kienu jgħidu li l-faqar huwa biss perċezzjoni, ir-rata ta' persuni li kienu mċaħda materjalment u severament kienet ta' 10.2% jew 42,210 persuni. Fl-2019 din ir-rata naqset għal 3.7% jew 18,004 persuni. Dik li hija ċaħda materjali severa li fl-opinjoni tiegħi huwa wieħed mill-aktar indikaturi importanti għax hemmhekk qed titkellem fuq persuni ma jkunux jaffordjaw l-aktar affarijiet bażiċi u essenzjali. Hemmhekk fl-2018 jew l-2019 kellna terz ta' dawk illi kien hemm fl-2013. Bejn l-2013 u l-2019 dawk li kienu mċaħda materjalment naqsu minn 82,253 persuna għal 40,952 persuna. Dan ifisser tnaqqis ta' 11.5%. Intqal ukoll kif skont rapport ta' Nazzjonijiet Uniti li evalwa l-progress ta' pajjiżna fil-miri soċjali tiegħu, Malta kisbet punteġġi għoljin. Fil-fatt fil-mira ewlenija dik li jiġi eredikat il-faqar f'kull forma tiegħu sal-2030, pajjiżna kiseb punteġġ kważi perfett ta' 99.9%. F'mira oħra dwar it-tnaqqis tal-inugwaljanza soċjali, pajjiżna kiseb ukoll punteġġ għolli ħafna ta' 94.6%. Il-Ministru Michael Falzon faħħar il-ħidma ta' dan il-Gvern bruħ soċjali hekk kif fakkar li dawn ir-riżultati waslu grazzi għal bosta miżuri tal-Gvern fosthom iż-żieda fil-pensjonijiet. Dawk il-faxix li iktar tinvesti fihom li huma partikolarment il-faxix ta' tfal iktar u l-faxix tal-pensjonanti. Nfakkar biss li dan il-Gvern għal 6 darbit wara xulxin ħajkun qed jagħti żieda fil-pensjoni. Pensjonanti taħt amministrazzjonijiet nazzjonalisti ma żdidux imqar ċentesmu wieħed fuq 21 sena sħaħ. Intant il-Ministru Carmelo qabel rimarka twettieq tal-wedid elettorali fil-qasam soċjali. Aħna kuntenti li dan il-Ministeru tal-Politika Soċjali, aspett importanti ħafna dan il-Gvern il-qasam soċjali li wasal frata ta' implementazzjoni li ta' 85% u dan huwa importanti ħafna għax dan ifisser li għajnuna diretta li qed tmur għand in-nies.